Mad-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi issa naqdet ukoll fil-miftuħ id-deputat nazzjonalista Claudette Buttigieg fil-kritika tagħha lejn id-deputati nazzjonalisti Kristi De Bono u Herman Schiavone. Claudette Buttigieg xerdet artiklu fuq Twitter li jitkellem dwar il-ħsara li għamlu Kristi De Bono u Herman Schiavone minħabba laqgħa li kellhom il-ġimgħa li għadda ma' Jorgen Fenech li fl-aħħar xhur l-oppożizzjoni allegat li kien is-sit tal-kumpanija 17 Black. Meta xerdet artiklu ta' Petra Caruana Dingley, persuna qrib sew tal-fazzjoni tal-ex-kap nazzjonalista Simon Busuttil, Claudette Buttigieg ikkummentat u qalet ħafna żbalji ta' ġudizzji. Dak li kitbet Claudette Buttigieg intoġob mill-President tal-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Markent Nisamut li għamel like taħt il-post ta' Buttigieg. L-artiklu ta' Petra Caruana Dingley jitkellem dwar l-ipokresija tal-Partit Nazzjonalista li wara li d-deputati u l-Europarlamentari Nazzjonalisti ma waqfux jirrepetu l-allegazzjonijiet dwar il-kumpanija 17 Black, Kristi De Bono u Herman Schiavone marru jiltaqgħu miegħu u biex jitolbu kamra b'xejn mingħand Jorgen Fenech għal konferenza politika tal-Partit Nazzjonalista. Intant, f'mument fejn il-Partit Nazzjonalista jinsab fi stat ta' firda u qasma kbira bejn il-fazzjoni tal-kap nazzjonalista Adrian Dalija u l-ex-kap Simon Busuttil, ikkummenta wkoll David Grischti, l-ex-president tal-Azat u esponent nazzjonalista qrib sew ta' Simon Busuttil. Taħt artiklu li rrapporta l-iżbal ta' ġudizzju li qalet li għamlet Kristi De Bono, Grischti li kien iddikjara li Adrian Dalija ma setax ikun kap tajjeb minħabba l-karattru u l-passat tiegħu, kiteb li fil-Partit Nazzjonalista ilhom isiru żbalji ta' ġudizzju. Hawn ipponta subajh direttament lejn nies mill-fazzjoni ta' Adrian Dalija li skontu għamlu ħafna bsatem fir-roti lill-ex kap nazzjonalista Simon Busuttil. Fakkarhom f'bosta eżempji bħal meta fl-aħħar elezzjoni ġenerali nies fil-qalba tal-partit illi kjaw lil One News id-diskors tal-mass meeting ta' Simon Busuttil. Fakkarhom ukoll f'dak li sejjaħ xeba tixwix mar-residenti tad-distrett kontra kandidati oħra jew bħal meta ivvintaw stejjer folots fuq kandidati sħabhom. Iżda fi kliemu l-ikbar żball ta' ġudizzju huwa kull min jafda l-vot tiegħu f'idejn dawk li sejjaħ srieb tradituri tal-Partit Nazzjonalista. Dak veru error of judgment madornali, temm jgħid l-avukat Grischti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.